Għal-professur Henry Frendo, is-sitwazzjoni politika li żviluppat wara t-tibdil fil-kabinet hija biżarra, fil-waqt li Linus Piteri iddeskriva l-qada politika bħala traġikummedja. Kemm l-eks ministru Laburista Linus Piteri u anke l-professur Henry Frendo qablu li Franco De Bono għandu jirriżenja. Il-professur Henry Frendo qal li darba l-proposta ta' Franco De Bono biex inqasam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ġiet attwata, id-deputat De Bono għandu jikkopera biex ir-riforma tkun suċċess. Iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala l-akbar eżami ta' Franco De Bono. L-akbar eżami ta' ħajtu da' De Bono huwa llum. Jew jgħaddi jew jeħel. U ma nafx hemm x'preparatorji. Il-professur Frendo qal li l-imġieba ta' De Bono tammonta għal rikat politiku. Jekk huwa ħareġ ma' partit għadu joħroġ relativament non quantity backbencher għadottila l-ewwel darba, tajjeb, jippretendi li kull ma jidhirlu isir jew isir kif iridu u mhux qed jaqbel mal-partit li ħareġ miegħu jirriżenjaw. Irriżenja kif ħadd uħra flokku. Imma ma tistax inti trikat ta' pajis, gvern, partit, għaliex ma taqbilx fuq dik, ma taqbilx fuq l-oħra, trid dik, trid l-oħra hekk. L-opinjonista Linus Piteri huwa tal-istess fehem madwar il-ġejjieni politiku tal-Avukat De Bono. Il-kwistjoni ta' x'għandu jagħmel MP hija ċara għalija. Il-membru parlamentari jitla mhux fuq is-saħħa tiegħu nnifsu, jitla fuq it-tiket tal-partit. Min ma jaqbilx mal-gvern għandu jirriżenja. Jekk hemm il-darba jaqba' ma jaqbilx daqstant illi jrid iwassala sal-punt illi joħroġ fil-beru ħi għajt jiena tant ma naqbilx mal-gvern illi ma nistax nappoġġa fil-Parlament. Is-Sur Piteri tkellem ukoll fuq il-futur u l-kuraġġ ta' Franco De Bono. Ngħid illi huwa bniedem li għandu ħafna kuraġġ, ħaraq lilu nnifsu għax mhux se jaħfru ilu n-nazzjonalisti, ma ngħidx il-baqalu karriera politika, eżla kuraġġ baqalu, tittara fil-raġel li kuraġġ. Linus Piteri wara l-fehma li s-sitwazzjoni politika trid tkun żblukkata u bassa li l-Oppożizzjoni ser tressa vot ta' sfiduċja. Saħħa iżda ħtieġa li din l-istabbiltà politika tispiċċa minħabba li jekk id-dum ikollha effett ħażin għall-ekonomija.